الشور مش أتيا منك تاير يهديك لتعتا وبرا الكولوس أنا بدنا نهضره في أول المتكلم سقنين أسا ما ترى عنده أتكا ملك دستتني اللي هي نحيا في الدنيا أنشي يكون سبيتشاني كون ها أوفي إنتي اسم بيس اسم بيس أنت أخذ مرة شكرا سيخة بطلت تكرمو أنت بسبب المجبوب عليها تيجي تفتفئ إذا ما يموش انت تفتفئ الوحالي لك على هالك عندك شانس شمال يا ديو شمال هيك هم في دور أرأينا ما تنشان تزبيش لك لباش عندي حفنا شنامل يهتيس لما تشرب تزيك أنا في الشرب اتعمل لك سارة لنسحتك من جوا ولنجسمك من برا إيه مش اكتس بلا ساي مالش تدبر تدعشين هبطي تزبيليا من تنباتي استزبيلي قاو تدعشين اكا دعشين فاقت ميا أرأيكم Soluzjoni wahda jem, jakiś częsu ma i szrop się zjedz. Stabisz ma i szrop się, jakiś ma i wolność pustyń był. I stabisz ma i wolność pustyń był, em zdoń. Czekta lwada. I czekta lwada. I lopia góra, bo to nie udajemy. Obaj na tych wasz baśni, jak no para dżur. Ale, jak tam, ale? لا
وانت قش حالك من تحت يا قش حالك من تحت ما عشانك بتشغلك من بيت دقاتك عشان تسنكزوك انت شوقك انت بلدك انت بالبشينة تارا روبا ريكولي بالسيد قد تسكر دولة فقاط انت ماهي يكن لك شقة مجدوري وريولو الليلة ملسا هارف جيسينا ديش نعمل هفنا لونيكا سولوشوني يلي مرلو لفيتشو تياي ايا ملاي مبلو الكارتي نباطل الكريديتوري تيا كمباتي لانجاو كولوس عشاو نفعن السلسبو الكاف ايوه نجي نجي بش نهلس من ديك انكي نرقص مياك بس ما تتشخلق من صوتك ما نجيب الجاكت ما مش سايتو مش عطو غول بزبال عطو مثلا ابتكر شو عمل سايتو يوم عمل شيء دك يعمل انا شو بشاق بضني بالبتا انت تتجع سايكي سكار كيف تقول اتابي فورسي اتابي كميلي اشتاف ما دقصنا في نزابين عسا يا سلام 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 يا س
Martin, irridek tagħmel il-pjaċir, hi, għandi biċċadra. Irridek tibdilila xi sinjura biex tili daqsxejn qasira. Irridek iġġib il-mqar metru twara wara. Għamil il-pjaċir, Martin, qis li ġibili malaj kemm jista' jkun. Naħseb nittemm. Iva, ma nagħmel kulja. Tajja. Isegna sinjura. Għallem id-dot, hi! Dot, ġisi, għed nerġal ħossu! Le, dot, għallati ġijaw, hi! Nistennik, id-dum, xoħkoni plaħċikta! Vaj, dot! Xomri ħatam bit. Tajt li għalbera ġamila dak il-minawl. Illa huwa kem ti għagġaj għalan kwit. Yeah.
ero ta' ġes, għara tisfa' l-mama xta' billu. Uħ, għarri! Kombinazzjoni konna għed nkemmu b'sur avukat. Jaħu, għed t-tkelmu fuqi. Proprio minn fuq il-drenaġġi konna għed nkemmu. Għantin bissiri fejħat tuġi għaw nek sakra ma jara xaħ. Itaj bħadi l-offiċu għamilna l-konti il-notamenti u bat-tibdaħ. Għallu għal-sibna li jitet jiddejjen. Immissa dukem ċemplet wahda għal-sibna li jiet jiftaħ il-toilet. Ixħaru kaza, ixħaru kaza. Anki l-nisa tal-ħaddiema narawhom fil-ħwienet ewlenin tal-moda jixtu l-biesja l-istaġuni kollha. Il-fashion shows li jsiru jkunu suċċessi kbar għax in-nisa minn kull strada tas-soċjetà jattendu għalihom biħġarhom. Isma' kif ma! Lola! Lola! Maġjata moderna! Għabret l-ismiet, ta' tlet kreazzjonijiet tagħha. Waħda semmita. Semmita. Mir-Russja bil-fjuri. L-oħra ġojjen mit-Torri ta' Londra u tlet waħda minn Pariġi għalik. Pariġi għalik. Il-tlet kreazzjonijiet tiegħi sur avukat. Kiex kull waħda lura naħseb jiena li inti esponejthom u din xi ħadda u tliet. X'inhu mela ħaġġiet mu ta' passi fa? Da below seven. Ġejta Tarzan! Tiede! L-uffiċċju mhux aħjar minn hawnhekk!
sindikatu ma nistax noħroġ. Orrajt għax kif mussa nuqgħod hawn ġew, u tieni qed tibgħatha triża tal-moderna, semma taf x'jgħidulu. Hot fans jgħidulu. Moderna min Brażil hot fans jien. Eżin qed bisej kollu battikata tabib jeżaminatu. Issa bejt sara ħawlu n-numru kemmu zazu imma laj birku ta' ħajdak ħaj. Għajdli minn għallek li uħaj ħammur insaqsiħ, għax jintax kemmi li namel xemat u namel wedi biex jaqbes fuq idejni għalien. Kompli. Għalli najdek allura, it-tifla Susan, għadda kelma mia. Inti mortajt il-Lola, u l-Lola stampat kollox ġol-gazzetti, ma koċ nistenni għamin għandek sen il-dir. Ġuża, xinta? Jina li għas segreti u ma l-aktar ħagġa għaziza. Jgħak jgħalija, dun Pawli, jgħak jgħalija, il-segreti ti għaj nozzom, taf sa kem immum. Eħ, għawni daħġi, Għani reverendu ma jina nħobnej fejn għarad għerfiċ u fiddaħr għerfiċ ma jfunxaw. Iki għen xifċi sigrit ta' David, ta' Susan. Jina dot, naħlifle. Għalina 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 għalina
ċarawa din, iċċarawa din il-biċċa. Ma jiena ngħid li azzjoni bħal din ma kontx nistennija minnha. Le, mhux jiena, jiena sussintant li rispetta. Nistet inta biex tiġi ġejta miegħu. Iżżid il-ħadd ma jsid inni ġejti miegħu. Stenna biżej, ġus ara oħod attenti titkellem Reverendu. Għal dak kont mi tgħid tista' jiġi bħala xhieda kont jgħid fil-qorti. Jiporta il-nar bl-ebda xejna millet erba domandi fit. Parbin nemżax. Ara, referendu. Il-Susan tafa ta' se, ux bis-serjetà. Issa, dima edha fil-kormija ux ta' se. Ma. Mi ma' għalli edha fil-kormija. Iva. Ebu dina Susan millet ta' dak bajne għamaluqa. Tene, ma' tot imma. Tene, mux imma, imbit ikunna iva jole. Għalla l-ġa ipoġilek il-mistoġi. Dina Susan millet ta' dak kollu. Iva. Iva. Id-daw kol biex tiġi mi għagġita? Mux jnaħdik, ma t-tibkom istetin t-tibkom. Ora, jina naħleb li l-ismini tal-kreazzjoni jittijaj, li l-ebbissa tomu li l-ħabti ktar. Ma jħasra xusi li n-na fakkelim maħad war il-kreazzjoni tijaw jek jerżon, naħme fuqo. Ele, stene, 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 reddu, jek jinti tħos li din domanda mandiġ ti rispondi, allora ti rispondi għaxej. Ara, ħanamlu mistoqsi oħra. Dina Lola, it-tifla ta' Dejna, it-tafa ukoll ta' sena. U qiegħda fil-korn miegħek ukoll. Iva, iva. U jtistit intal il-dina Lola biex tfurġita miegħek. Direttament kif għamilt ma' Susi le. E tajjeb, mela ħallina millek l-aħħar mistoqsija, però li risposta sinċira għalkemm il-mistoqsija fidu xejn imbarazzanti. Kien jagħtik avukat. Jista' jagħti l-każ li. Martiċ, martiċ, martiċ! Martin, ċaħdu bil-ġab l-drafijiet, jistaj għat il-kas li kienu li rom il-kreazzjoniet? U dana, Martin minu, bizzaj ġu. Martin jaħdem ma' ditta l-inħita li għajjena. Jistaj kunu, jistaj ta' rom faċilment. Allora, skontinti kienem aktar minn persona wahda, u dan il-kas kienu zmeli rawlek. Mamma, kif sentumu nafu tot ux Martin jewle? Ara, Martin għandu jiġi l-lum, għax kollu jibdilli bil-ċadraf u jiġibili. Issa, fil-kas jiġi dot, kull tista' tinterrogah, mhux hekk? Ma nispera li ma jdumx għax irid imur il-qorti. Le, ma jbidda għax ma dhomx idaħlu naħek. Martina, jgħadek joġbok? Ħana jgħadek għalix, kelli jġibli bit-ċadra, kelli jibdilin għal il-sinjura. U għandi bżon li jġi jissax, irrid joħroġ xej malaj. Kif? Grosse. Tajk ħafna, grazzi jisaxħa. Tara raġajna. Ma, i għajt li, illi i għajt fuq xogħol barra, iżda għaffik li jkun hawn. Ċaħna tajjeb reverendu, iżda tal istess minn dejn. Naqra ma lajdekx le. Kollu sew, Marti. Alba tajba miskin, imma ma ta' xejn fidilla. Moħħa biss biex tilef mal-mudell. Ara l-oħra le, l-oħra kif tħobbo min, tal-lajt, tik tal-lajt. Għalli!
tiħor taħlek brisht. Kif min? Jina, meta narri lek kollox sotiku, u li ta' kollox sotiku. Sota ħina! Allura la bina ara għanta? Iċċabek l-għamu? Ġiti ġiti draf l-insusin. Għara ħi, għajar imur il-ġawa, taċ palista taqlif għan disgu? Għanda kif taqlif? Għanda kif taqlif għara muxin, da? Ma tlekx li jek kif taqlif li għandi? Għara ħi, għammur il-ġawa. Ejna la' udimoni, għas bisa jgħata għan il-tarax. Għalflek l-għona. Tajjaċ, meta semmi dak li semma uġew, jow ma tajjaċ, u jiprofa semmi xej. Għalflek l-għona, dawk il-ritratti ma tista taraf xej minnum. Iba bira kwek! Ara, għan fermi, frix! Fermi! Klif l-ismijiet tal-modelli ma t-teċ tara, mi fija t-geġ biġiħa t-jieħa. Ma t-għanċi nafri ma t-teċ għidu? Ma t-ġew xew, issa? Issa jiexi t-dmin għamel? Issa nara l-mikċan, u nerġan iprofa nħidilom ritratti, ma ma nafx kem jista jkun ta, għax jibta qbad mil-mama ta' mil-ġat inkidebe. Ara jena dak laqet li l-għala jtunet, issa menet. Dek ikk kinti b'minuċa ċan, serġa li xbidurro, mi? Għada għaj, teċ ġi! Tal-Lola, taf Lola li il-kreazzjoni jitlita jitkinuta Susan? Għadbix bħak jibodi, uffur li kienet taf, għalek li jitom mux kienet taf li kienu toħti. Għarika, għarika għaddi hirx għaddi għanda Lola. Le, mux inħarrika, għax jina mristax inħarrika, jina mux pulizija. Jina lesti li namel dikjerazzjoni bil-miktub, fejn għajt, inni dawk l-esponenti li deru fil-gazzetta, ta' din il-ġima ma kienux ta' Lola. Da kienu da Susan Mula o di Lola in già la ti ferma dichiarazioni e come ti ferma o ti ferma o io non mi ferma da quei lì tu ora o di voi ehi però sta per casini poti una che ne sta male con gente a me di lì ma io sto lì di poti che il posto ti elisci mi ferma o con ma come ti sei dai e però sei ferma col hat sei ferma col hat morro col hat con sol come il raggiaina collo si dà lì pure ma la tala hat o senti che rock non va sempre vite U jalla jkollok intima minn dak id-deni kollu li għamilt il-loqtok. Ja tifla ħażina li. Jiena nista' mulgok jekk jogħġbok. Inti tista' tmur kemm trid, mara titlaq minn din il-gżira xi tafza l-assa tliet jinqabel. Palissa edha bej Hobbs Wilma jirti. Hobbs filoto, Wilma filaxija. Ismani, ġesi, dikaw fina ħina ċarmulika. U kull altri toħra, ebxi unu għalija. Ej, jaxi! Għaran, palissa għandin nervi. U mejda bix nifesh ċaħa, għal bix nifesh fi. Għadinti ma don fi ċirek nifesh fi. Għaxi nisa ma tanċ t-gusto. Għaxi nisa ma tanċ t-gusto. Għaxi nisa ma tanċ t-gusto. Għaxi nisa ma Għal-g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 ħal-
ġonnu. Wow, xinqala? Xej, jekk ma jtini xattak qalbi, l-lum ma nafx meta jtini. Għaddi kem ħabba biqa nobis. Għandi qalbi sejra. Bum, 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 bum. Tittora xinnalla merħi l-flok. Jem xolbejna raġeċ, kull maġralek ħabba tika ta' għawija, u kull mandek ġonn ftit kalmanti biex jitkalmaw. Kalmanti? Kalmanti. Tot. Għajdi ġeċ. Għatali kull zita. Aha. Int minn dar kalmanti li settini tħu minnom. Għalix? Għalix? Għax jew għandek pressjoni verament baxxa. Jew inkella tibla xi tużdara minn mod dal-kalmanti biex tiġi biex ħin tiġi u tersaq kemm tersaq lejja tibqali hekk, insomm hemm xejn quddiemek. Ma ġeġi, jiena naħseb li ma nieħux kalmanti normali, ħafna pressjoni qiegħda normali wkoll, imma wara kollox jiena m'iniex tabib. L-importanti huwa li x-xogħol tiegħi qiegħed nagħmlu tajjeb, le? Imma apparti li inti tabib li x-xogħol tiegħek tagħmlu tajjeb. Inti raġel ta' dem u l-laħam suppost. Ek naħseb. Allora possibli meta nkun qiegħda hekk. Dejk. Ma tħoss xejn. Mhux ma nħoss xejn. Tħoss! Għaw tħossu! Ċaħġa nħoss. Imma għaw jew iktar nisfen. Ġos. Ġos, titolbu, tagħmilli xejn, kull darba li xi tagħmilli hekk. Insomma, la tħossu mela naslu. Allura, il-forsi li inti għax qed toqgħod nara lura, ara ejja, ibda vistani minn rasi sa saqajja ma riċra. Ejja toqgħod. Ġeġi m'għandek bżonn. M'għandek bżonn. M'għandek bżonn għandek vista. Imma allura dott inti bil-forsi li jekk inti tħoss xi ħaġa hawn ġew u tersaq lejja tħoss xi ħaġa, allura għaliex tevita li tinvistani? Ma naf, Ġeġ. Jaqgħu dott. Jaqgħu tistħidot! Xifteti! Mela dik il-biċċa kollox tistħi, imma jiena ħanuri kif għandek tagħmel meta tidher tfajla bħali quddiemek u ma tistħix taħ inżaġlek! Inżaġlek! Ejja, inżaġlek! Inżaġlek! Jesse, you're not dot, stay here. You're not just, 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 you're not just